Fil-preżenza ta' bosta ministri dinjitari u esperti legali minn madwar l-Ewropa, il-ġimgħa filgħodu ġie siġillat f'Malta il-Valletta Protokoll meqjus bħala pastoriku li jmarka kapitlu ġdid fil-kooperazzjoni ġudizzjarja Ewropea. Fil-ftuħ tal-konferenza l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq li l-Valletta Protokoll jirrappreżenta rispons li ħares il-qudiem għan-natura li qed tevolvi tar-reati kriminali b'mod partikolari id-dimensjonijiet transnazzjonali, diġitali u komplessi tagħhom. Il-pajjiżi kollha b'mod unanimu appoġġjaw id-dikjarazzjoni politika li ġiet diskussa f'pajjiżna li titratta l-kooperazzjoni fil-qasam kriminali li se twassal biex ikun hemm aktar kooperazzjoni u impenn mill-pajjiżi kollha, mill-istati membri kollha biex nassiguraw li niġġieldu l-kriminalità organizzata b'mod aktar effettiv. Bilan li tissaħħaħ il-ġustizzja u l-effiċjenza, l-protokoll jiċċara l-mekkaniżmi dwar l-ispejjeż, issaħħaħ il-protezzjoni ta' drittijiet dwar il-protezzjoni tad-dejta u jassigura li d-dejta personali tan-nies tintuża biss għall-iskop tagħha. Il-protokoll jintroduċi wkoll sensiela ta' riformi fosthom komunikazzjoni aktar rapida u sigura bejn l-awtoritajiet tal-bit elettroniċi u rikors urġenti għall-Interpol. Dr. Attard qal li dispożizzjonijiet iffirmati fil-Belt Valletta mhumiex biss innovattivi u prattiċi imma jħarsu wkoll l-ogħla standards tas-saltna tad-dritt, il-proċess dovut u d-dinjità tal-bniedem. Ħabba l-fatt li għandek reati li kifet mhux biss huma komplessi, mhux huma biss moderni u digitalizzati, imma wkoll li kollok diversi pajjiżi li jinvolvu xi forma ta' reat. Għaldaqstant il-kooperazzjoni tiġi kruċjali aktar mis-soltu ħabba l-fatt li jkollok numru ta' ġurisdizzjonijiet li qegħdin jinvestigaw u eventwalment iridu jresqu l-qudiem in-nies għal qudiem il-ġustizzja. Ma' TVM News tkellem ukoll id-Deputat Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Bjorn Berger li faħħar is-sem ta' Malta sabiex kien maqbul dan il-protokoll. First of all, I want to congratulate the Maltese presidency and the Council of Europe because this is a major step forward. And 16 countries has already signed this here in Valletta today. It's the new Valletta Protocol. It will be there for our recent and coming history. And it's really an important new step in modernizing this work. Wara l-firmar bdiet titlaqqa l-konferenza informali tal-Ministri tal-Ġustizzja tal-Kunsill tal-Ewropa bil-Ministru Attard iħeġġeġ lill-bqija tal-pajjiżi li mhumiex firmatarji tal-Valletta Protokoll biex huma wkoll ikunu firmatarji tiegħu.